Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Il-un sejrin namlu it-tifla San Ġosafat li kien isqof u martri. Dana twilet fl-Ukrajna għal-ħabta tal-1580 minn ġenituri ortodossi. ħaddan il-fide kattolika u daħal reliġjuż fl-ordni ta' San Basilju u ħal isem ta' Ġosafat. Ġornat saċerdotu maħtur isqof u qiegħda l-Ministeru Episkopali tiegħu ħadem ħafna għall-għaqda fil-Knisja. L-Ortodossi naturalment ħaduha kontra tiegħu u dan qatluh waqt li kien qiegħed jagħmel iż-żjara pastorali. Issa l-Ortodossi u l-Insara ġifiri nemnu fl-istess Alla u nemnu wkoll anke fil-Qudisa bħalna. Imma naturalment hemm il-firda u għalhekk nitolbu lil dan il-Qaddis biex kemm jista' jkun iġib il-għaqda fost l-Insara kollha. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb. Ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Inti Mallem tajjeb tagħna mulej ħnina. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħnina. Inti l-ħajja tagħna mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu dil-Udisja b'suffraġġju tal-Mejjed Salvu Kamilleri. Għal mulej fil-Knisja tiegħek l-Ispirtu li bih imlejt li San Ġosafat biex taħajtu għal-merħla tiegħek u bit-talb tiegħu qawwina bl-istess Spiritu ħalli ma nsibux bitqila li aħna wkoll nagħtu ħajjitna l-ħutna bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għadem mit-tielet ittra ta' San Ġwann Apostlu. Aziz Gajju, int kiet iġġib ruħek bħala bniedem tal-fidi f'dak li kiet tagħmel għal ħutna imkar meta jkunu barranin. Huma xedu dwar l-imħabba tiegħek quddiem il-Knisja. Tagħmel sew jekk tikaf magħhom fil-vjaġġi tagħhom kif jixrak lis-servizz ta' Alla. Għax jekk dawn sifru dan għamluh għall-isem bla ma ħadu xejn minant il-pagani. Mela, nies bħal dawn aħna fid-dmir li nilqawhom ħalli bekk nissieħbu magħhom fil-ħidma għat-tixrid tal-verità. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien ħin il-bniedem li jibża mill-mulej. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej li jitaxxaq ħafna bil-kmandamenti tiegħu. Setan fuq l-art ikun nislu, nisel it-tajbin ikun imbierek. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej. Ġejtu għana ikunu f'daru għal dejjem tibqa il-ġustizzja tiegħu. Dawl fid-dlam iffeċċa t-tajbin, twajjeb u ħanin il-bniedem sewwa. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej. Tajjeb il-bniedem li jħennu jislef, li jmexxi ħwejġu bir-reqqa, għax il-bniedem ġust qatt ma jitfixkel għal dejjem tibqa it-tifkira tiegħu. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej. Jekk iġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelju biex ikolkom sem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Alleluja, Il-mulej ma'kom
Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu għal parabola lid-dixxipli tiegħu biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtu u għalilhom. Kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla lanqas iħabbel rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet tmur għandu u tgħidlu għamil li ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rridx u dam ħafna hekk. Iżda mbagħad bejn u bejn ruħu qal mhux għax nibża minn Alla jew għax se nħabbel rasi min-nies imma l-inqas għax din l-armla dejqitni ħanna mill-ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal isimgħu ftit x'jgħid l-imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lill-magħżulin tiegħu li għajtulu lejlu nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq, ser joqgħod itawwal magħhom, jien ngħidilkom li malajr jagħmilhom ħaq. Imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq din l-art meta jiġi? Il-kelma tal-mulej. Namlu ħsib qasir fuq il-Vanġelu. Tajjeb illi l-unni fufti fl-aħħar vers ta' din is-silta. Muri l-inna forma ta' mistoqsija. Il-fidi. Ser isib fidi bin il-bniedem meta jiġi. Issa il-fidi tfisser il-fiduċja tagħna fil-mulej Ġesu. U l-fidi tfisser ukoll dak li ngħidu fil-bidu tal-kredu. X'ngħidu? Jiena nemmen f'Alla il-missier li jista' kollox. U allura kemm tassew nemmen li Alla jista' kollox? Jiġini xi dubju rigward l-imġiba tal-Alla? U kemm nemmen li għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir? Kif qal l-Anġlu Gabriel lil Marija. Allura kif nista' nitlob jekk fiha m'hemmx dan it-tip ta' fidi? U allura importanti illi il-fidi jridu nsaħħuha. U meta nsaħħuha l-fidi imbagħad kollox nemmen bajnejha magħluqa. Basta jgħidu Alla. U allura dan li se nitolbuh il-mulej dal-għodu, mulej kattar fina u saħħaħ fina il-fidi. F'min? F'liben Alla li hu ħaj. Liben Alla mhux mejjed, liben Alla ħaj. Għalhekk importanti ħafna mela nagħmlu ħilitna biex insaħħu l-fidi tagħna għax il-fidi hija l-pedament ta' kull ħaġa li nagħmlu. Jekk inneħħu l-fidi kollox ħmerijiet. Mek ikollna l-fidi f'Alla u nemnu rassew f'Alla, iva, dak li huwa impossibbli għalik ħajsir possibbli għax għal Alla kollox jista' jsir. Bil-wieqfa. Aħna u nfakru llum is-sagrifiċċju ta' San Ġosafat sabiex isseħħi l-għaqda tal-insara tal-Vant fil-Knisja waħda ta' Kristu, bil-ħeġġa kollha ta' qalbna nitolbu lil Alla biex fi żmienna isseħħi l-għaqda tal-insara kollha kif u meta jridu. Mulej Ġesu wara l-aħħar ikla tiegħek mad-dixxiepli tlabt il-missier biex dawk kollha li qed jemmnu fik ikunu ħaġa waħda flimkien wassal għall-għaqda sħiħa tal-insara kollha fil-Knisja waħda tiegħek nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu intriet li l-Knisja tiegħek tkun waħda kankal il dawk kollha li jemmnu fik biex jitolbu u ħabirku għal dan ħalli d-dinja kollha temmen li l-missier bagħtek għas-salvazzjoni tad-dinja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu intriet li San Ġosafat joffrilek is-sagrifiċċju ta' ħajtu ħassih l-għaqda tal-insara tal-Vant fil-Knisja waħda tiegħek, għati l-ħelsien sħiħ minn kull tfixkil tan-nies tad-dinja li l-Knejjes tal-Vant
biex bla xkiel jersku għall-għaqda sħiħa fil-Knisja waħda tiegħek nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu intajt il-premju ta' dejjem il-San Ġosafat għal-merti kbar tiegħu wa tħabbrik tiegħu għall-għaqda tal-insara, għat il-premju ta' dejjem il-ħutna kollha li għandhom għal qalbhom il-għaqda sħiħa fil-Knisja tiegħek nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu intlabt il-missier biex aħna l-koll li nemnu fik inkunu ħaġa waħda bejnietna, bijet minn fostna kull ma jifridna biex neħxu fl-imkien f'xirka waħda ta' mħabba nitolbu. Smana nitolbuk mulej. U fl-axħar namlu it-talba tagħna. Mulej Ġesu Kristu ibn Alla l-ħaj, il-qattab li din namlu lek illum u għal-merti tal-Isqof San Ġosafat wassal għall-għaqda sħiħa fil-Knisja waħda tiegħek lil daw kollha li jistqarru li inti l-mulej għall-glorja ta' Alla l-missier, inti li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-imbit, ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma qoddimek u għamil li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, widnu btiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. U Alla taħnina bla tarf, sawwa fil-barka tiegħek fuq dawn l-offerti u wettaqna fil-fidi tiegħek li San Ġosafat stqarra sa bit-tixrid ta' demmu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u daġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikollhom kien raddulek ħajr. Għaliex San Ġosafat li ħal martir rasqarja ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-aġir. Meta tur il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef. U s-saħħa li mhu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifhom faħruk fuq l-art u bla jeda jintennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smertulat minnija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewit, mbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewit. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis, għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati
ħal ħobs, raddi l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. U lej tiegħi, walla tiegħi jiena nħobb. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi, walla tiegħi, jiena nħobb. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej وقام من بين المويتا شو المولي كل الكوباتمي كل السين يستار جيسو هو المولي عليك احنا من دام تفكيرات الموت والأومين تسيدنا جزو كريستو nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddu lek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Bettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Salvo Camilleri li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huwa bil-magħmudija mitfibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, niftakru fl-eżis tagħna, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li huma minsija minn nieshom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, ma' Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieli tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna da kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil mnuħat għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna
biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jisprew lilna li se tqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħajja bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem mid-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf Talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Lej ma jistħoq li xidħol ta' dis-saf tiegħi. Ruħi tkun infejqa, il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
li ħadna ikun jiswinna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Bil-wieqfa nfaħru lis-Santisma Trinità. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi Signor Alla, nitolbu. Atina mulejli din il-mejda tas-sema, timlina bl-ispirtu tal-qaba u s-slim biex fuq l-eżempli ta' San Ġosafat bil-qalb kollha nagħtu ħajjitna għal ġieħu l-għaqda tal-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil-Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nula li zibaħanja bil-fer taqlub safi, Marija mħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.